Bonġu, jena Michelle Padovani, naħdem bħala arkeologa ma' Heritage Malta. Hawnhekk qegħdin naraw qabar baldakin u nsejħulu baldakin peress li għandu l-arkati u l-pilastri. Dan it-tip ta' qabar fih ħafna xogħol biex tħaffer. Allura aħna naħsbu li kien għal xi ħadd ta' stat soċjali għoli. Li joġobni fuq dan il-qabar ili dan il-qatta ta' hawnhekk tal-ħofra ta' dfin u ħafna issa iktar wisa mis-soltu. U aħna nasbu li huwa magħmul għal persuna qawwija. Dan il-qabar m'għandux ebda diżin, imma għandu xi karatteristiċi interessanti. Bħalma nista' naraw hawnhekk hemm imħadda maqtuwa fil-ġebla. It-tfin fil-katakombi kien ippratikat mir-4 seklu wara Kristu. F'dan iż-żmien il-tfin kellu jsir barra mill-bliet. U għalhekk il-katakombi ta' Sant Wistin, il-katakombi ta' San Pawl, ta' San Katald u anke Sant Agata kien ċimiterju wieħed sħiħ li kien jaqdi l-popolazzjoni tal-Melite. Joġobni l-mod kif id-deffina kellhom bżonn jimmodifikaw il-qabar skont il-ħtiġijiet tal-individwu li kien midfun. L-ewwel, id-deffina kellhom bżonn jaqtaw l-istruttura. U mbagħad qataw il-ħofra ta' dfin ta' dan l-individwu daqsxejn qawwi. U mbagħad meta ġew biex jaqtaw il-ħofra ta' hawnhekk ma kienx hemm biżejjed spazju. U allura kellhom bżonn inneħħu l-biċċa t'isfel tal-arkata biex jagħmlu dik il-spazju żejjed għal dfin oħra.